Merba, sinjuri, għanna manna lil Manuel u Steve Aquilina u maħħom għanna team ta' Ace tal-ħbib taħħom bad partikolari Angelos, għanna lil Stephanie, Victorio u kif ukoll lil Antea, kif intom? Alright, il-wom sajt tajjeb, preparati smajt li Manuel u prepara ħafna l-lum. U jinsab eċitatu lest. Ta' madwarek, għallu. Gidbulek, ta' Gidbuli. Gidbulek. Għal-mixja beda jitrenja qabel ma... Vera, Jek jekk najdu biex jamila, għalli ta' Provaħilna ġal-mixja. Meta jgħatlek Manuel Aquilina. Il-mixja tal-mudġel. Manuel Aquilina! Għaxu, u mux jisajjar bis, jaffi modella, insomma. Steve, kollox sew? Kollox tajjeb. Tajjeb? Sa' kem iġru sfidi, sta' naraw. Angie? Mal-familja. No, gostu kol ma tekkol l-Angie mija. Għana, pjaċir meta nkun miegħek, imma l-lum għandi ħbib gbar tiegħi, allura edha id-doppju U ferħana. inti u Steve kontu tisnu ħafna fl-imkien. Iva, u rġajtu bdejtu tamlu xaħġa milux, u nitkelmu fuq għadal-wat. Stephanie, intu għedkum ma daw, dejjem nara għuċċekek. So ma di dejjem titħaq. Jena ma tinxwis biex nitħaq, imma ħafna memorji għawn. Jek taqbad nafsalt is-sitta għanna kemm għanna żmien memorji. Naħseb għanna 12-15 sena memorji. Tizvelaw l-etajitek, Vittorio. Jena nimissjom ħafna l-affarijiet u ovvjament jien bdejt minn 12 sena ilu. U Steph u ħrajn u Angie u Antea bdew iktar minn qabel, ġifieri nimissjom żgur. Anti għajd l-verità, minn taqbel l-iktar ma' Steve ma' Manuel. Ifim, Steve kien il-bostana, so ovvjament ridna nobdu dak li kien jgħidilna. Manuel kien ikun fil-pras parmana, ħanajtek. Ġiri pras par li konna nivvindaw kien ikun parti minnu. Ġiri kien ikun kompliċi maħna. Fil-background u koll għawkom bil-kanzunet ta' Showtime li niftakruħu koll kien propju s-sibt fil-axija fuq dan l-istazzjon meta beda l-ewel darba. Natu merħba l-ġozma li nsab meħu kol ħamra ma miħajla għana l-lum u se jiskopri permezz ta' l-ikla tajba, kif inti? Di tal-entreprenurek toġobni, jaqbad niddaħċi kultant meta tajtni l-qaw il-ġozma U kol kont inti modella, inti? Le, għax issa drajt, jek noħroġ mill-letteratura. Ok, indrajt nara 24 sija kull-jum. Illum, il-lejla l-finali tal-festival vera looking forward ħalli nara minn ħajirbaħ. Vera ek, ħerqana l-festival tal-lejla. Pero l-ikla tajba, bħal kull ġimgħa tlu fil-paġna ta' Facebook ta' Sibtek hemmhekk se sibu l-logo tal-Aroma Restaurant, għamlu like u tistgħu tirpu ikla l-tnej starter main course u deserta tistgħu tmorru l-lejla taraw il-festival hemmhekk fil-każ ikolkom l-ikla b'xejn. Ħalli tkun ma' David Bajjada nafuh bħala stilista tax-xahar u ħanitkellmu miegħu rigward il-ħajja l-ġdida tiegħu. Biddel ħafna affarijiet, biddel ix-xogħol, ħalli jiżżewweġ, jiġifieri ħanitkellmu miegħu rigward dis-sena xi tfisser għaluh x'se jagħmel proprju f'din is-sena għandu ħafna affarijiet ġodda. Proset. Niltaw mi aktar tard, mela. Grazzi l-ġozma li kum maħna u jkunet jaħdem u koll minn wara l-kwinti. Mela, dill-iktar parti u koll li toġobni. Għabdu il-pinna u lessu l-kontrat, ħalli fl-imkien naraw propju il-kontrat ta'kom. Tlaqna, mela, fl-axħar najdu l-kelma verita fl-imkien. Jina u taħt nifirma naċċetta da kollu li ser jisir fuqi u solennement imwijat li sanajt il-verita u namel l-sfidi kolla xejn inqas mil. Verita! Kulħat jiffirma, moħkom hemm, tajjeb, ħanaraw il-firma ta' kulħat, proset, tara minn firma minn nixtieq il-firma tiegħek Steve. Iffirma li, għalek minn taħsibha, iffirma. Iffirma x'ma stawx nibdew inkella. Għandek saħbi, Manuel, għandek saħbi. Xellug, inti? Xellug, skopra xi ħaġa oħra. Mela, ħanibda iffirma, rajt, iffirma, nista' nurikom, okej? Mod pubbliku għanna il-ħanħodajna nsi, merġax jibdilu. Mela, għanna il-kompetizjoni fuq il-paġna Sibtek ta' Facebook, itlu issem jek issibu l-kompetizjoni ta' bata, għazdu zarbuli li bessin il-lum u xaħat minnkom jisterbaħ zarbun għalla zlatijaw grazzi l-bata. Fakkarkom, il-rebbiħa bat nħabru għamna l-etnej fuq il-Facebook page stess, pero mbat nħabru rebbiħa kolla tal-kompetizjonijiet tal-Facebook ta' Sibtek dejjem fl-ewel sibt ta' xar, ġifi ta' xar ta' frar, issa nħabru għom fl-ewel sibt ta' marzu. Hemm kompetizjoni oħra dik ta' Karpiza. Itlu fil-paġna Sibtek fuq Facebook, għamlu like fuq il-ritratt li taraw ta' Karpiza u dak il-basket firmat minn Penelope Cruz jista' jkun tagħkom permezz ta' like u kumment propju taħt il-basket. Ħankunu magħkom minn hawn ftit ieħor l-isfidi u l-verità se tibda minn hawn ftit sekondi oħra b'għu magħna.
Mela, lura maħna għanna l-Manuel għal-kem iffirma l-kontrat qed jinkwieta, ma? Qed jinkwieta ħabba l-sfidi għalli. Tgħidilhomx kollox, Ryan, jasra. Min ħoffejdilhom kollox. Hemm secret bejnietna, tgħidil U le, kulħadd ma Malta għawdex trom kollu. xej ħażib daqshekk, mhux vera. Għamma bad loser. Nibdew bad loser. Dramatic ħafna. Drama ta' vera. Mela, Tantrums u hekk. ħanibdew, ħajibda fil-fatt Manuel u ħanaraw min se jażel id-direttur tagħna biex infakkarkom illi l-ewwel persuna li se tintażel bil-Fors Street jew irid jagħmel sfida. Mbagħad stalikom illi tażlu jew verità jew sfida. Skont kemm tkunu sportivi intom. Tajjeb, tlaqna ħanaraw min se jażel id-direttur tagħna l-isfida li se jagħtiha Manuel lil Steve. Taġobni li tija Manuel lil Steve, ma nafx imma minna ħata fuq se jażlu. L-Angel House, taħatta lik. Jew lil Vittorio! Jibla l-ewwel sfida proset. L-ewwel sfida għal Vittorio tajt xi ħaġa hekk. Ejja, issa ħatiftaħ ir-rebbieħa tal-Eurovision tal-lejla. Naqra bil-Malti, qed niċċajta. Mela, trid timmetti lil Mary. Timita! Trid timezzi. Mela, trid timmetti lil Mary Spiteri Little Child. Little Child, all right, tajjeb, mela. Għanna xi ħaġa żgħira li kemm wara tħol hemm wara ħalli nilqawk bħala Mary Spiteri. Kif tagħmel Mary? Insellu għal Mary. Naf li tkun qed tarana, nsellu għaliha ukoll. Spiteri bil-goat. Mary Spiteri, spera mhux ħatuħu għaliha anzi ħadd itħaq żgur. Mela, kif ħatasbu li ħajkun f'din l-isfida, Steve? Naħseb ikun tajjeb, naħseb ikun tajjeb. Eħe, nilqaw maħna, mela ħana rekkux lesta, suppost preparatu lesta, ok, xkull ma kellna kot. Mela, sinjuri, natu merħba lil Vittorio Mary Spiteri, Little Child, tlana! Little child, look, it pains me. This is in mind. It's an answer your eyes seek. Can't you see what shadow of a soul I've come to be? Tired of the sea. Little child, come sit beside me. It's so much I have to say. Stay as free. Bravo! Proset, Dita ġobni wis, għamilili erġi tal-maj, kif? Ita mill-aħjar. Dik għala Mary. Xaħġek, kum. Pros, unsellu mġida diva ta' Malta l-Mary Spiteri, wis. U bid-daqqa, għatemmek, ħankomplu. Steve, ħanaraw minn seħati kif ħajati l-verita jew sfida l-min, naraw fl-imkien, tlaqna. Nistennew u naraw. Min sejħu l-verita jew sfida issa, wara li rajna l-Vittorio jemita l-Mary Spiteri b'daqsek eccellenti. Naħseb jien meta kont żgħir kont tara ħafna Mary Spiteri, naħseb dawartu ħafna l-video. Tajja. Stephanie! X'namlu sabiħa? Jew sfida jew verità, ġifieri. X'taħseb li għandi nagħmel? Kieku sfida nieħu inti ta' Sfida, u me. Tu sfida? Le, inti ma stajtx tażel għax l-ewwel wieħed. Xtieħu? Sfida. Sfida! Tiegħek sfida fil-platt u naraw Mhux għandix naħbi, l-sfida tagħmel verità. għal Stephanie. Laset nara. Bżan nċali. Kanta. Trid kanta la vera. Ġuwet ma' Manuel. Trid kanta ġuwet ma' Manuel. Issa. Kanzunetta The Mask of Zorro. Issa kanzunetta The Mask of Zorro. Naħdomlu U għalla sibnilkom kanzunetta, mela, dinija tijak, Manuel Anna, mela, ħatuħorġu fin-nofs. Thank you, ħafna, right, grazzi. Immorru lura kemm il-sena. Fidejkom, kontom il-tu għadi. 8 snin, 9 snin ilu. Dik kienet waħda mill-isba' show dances illi kellna u konna niftuha bil-inkantaw jina u Manuel flimkien. Tamlu, nabitċaw għatlet kantaw.
Intu għenġi ta' partitis flus, għax intom teffina. Tlaqna fidejkom, ħankomplu. Nisfer li niftaħ. Teqet l-sfida. Tlaqna. So bright, night so fine. Keep your heart here with mine. Life's a dream, we are dreaming. Raise the moon, catch the wind, ride the night to the end. Seize the day, stand up for the light. I want to spend my lifetime loving you. If that is all in life I ever do. Heroes rise, heroes fall, rise again, win it all. In your heart, can you feel the glory? Through our joy, through our pain, We can move worlds again. Take my hand and dance with me. Dance with me. I want to spend my lifetime loving you. If that is all in life I ever do, I will want nothing else to see me through. If I can spend my lifetime loving you. Bravi! X'memorji. Bravi! Sħajiltni isni għadġotiċi. Ħassu laqa kanapes immanna u kol tal-emmula. Vera sedni ġotiċ. Prosed, grazzi l-Malver, prosed u koll il-Stef, illi jinkont naf li jitkanta għek. Fil-fat, laqet insemmu l-festival, laħħa li rajnik u koll fil-festival mal-Foxy Federation. Foxy Federation, Tiftakar, dak iż-żmien. Misli ma niftakarx. Kif kienet tagħmel is-song? You got me all fired up, there's no warning sign. You got me all fired Naraw up. bitċa? Naraw bitċa fl-imkien mill-Foxy Federation fil-Malta Eurovision. Make your move in my direction. Cut right through, cross the intersection. Feel my groove. It's gonna do you good. Oh, oh. Shut the door, melt the ice around me. Shoot me more, let the flames surround me. Strike a match. I wanna feel the heat. Give me fire, drive me crazy with this style. Ekku, il-lejla l-Eurovision ma stanix ma narawx bitċa mux ek. Tajjeb, mela, l-iktar moment imbarazzanti li ġralkom jew fil-ħajja personali jew nkella fl-imkien x'kien? NG? Jina ħanajt mal-grupp ta' Sfin tal-Ejsla. Kollok ħafna, L-ħar inti. darba il-moment imbarazzanti, pero naħseb l-iktar moment vera imbarazzanti kien konna namlu show, di John Bundy Road Show, kien jippreżentaħ John Bundy u kienu konna ħafna kommedji. Imma l-ħar kienet Steve, għamilna zifna jiena Steve u persuna oħra raġel ieħor u jiena kont l-unika mara għal s-samaġna kemm ħassejtni, fimt, speċjalist minn enti għawek u ħanider jimbis. Ħadd l-stage kollu fidej. U Steve u Manuel għamlu li dal-kostum viola vera sabiħ u headpiece enormi ma kienet.
vera sabiħa. U di kienet daw jaqbduni, Steve u Noel kien jismu, u noħloċ, u tista' timmaġina jiena ħirġa hekk, u ma nindunawx li hemm wire hekk. U jien ħirġa f'daqqa waħda di toħodni hekk. Neħel, il-headpiece weħlet imma l-wire kien wisq fuq biex u għet niprofa niċċana ma sajċni, u live, Wana live. U jirem minn wela, u għasa kem ħassejtni. Issa jew il-girls speċi. Għamlu l-ek xaħġa. Tajja. Dik vera stajt. Steve. Malaj, niftakar u kol. Steph kienet tamel il-show Mana l-Galaxy, niftakar żmien l-lum il kanda ma' diġem. U kena lift il-vera sabiħa. U darba pratikajta ma' Angie biex niprofa namlu għawa. Konat jimporta, namlu għasir. U vera, konat namlu għasaw fi rehearsals. Meta ġejna l-performance ma' nafx ġara, dik daret ek xubin inżiltek. Dik kienet tamel 3 dawrit fast. U t-tfajla li tkun qed tagħmilha li trid tibqa' dritta u taqa'. La ġemba, xaġem. Taqa' l-isqek lura, ma tibqa' dritta. Allura inti once li t-tfajla telqet, daqshekk ma tistax tiċċaqla. Fl-aħħar sekunda Steve jagħmelek u jilqani minn malajt u n-nies kienu vera. U jiena u nieżla ma nistax niċċaqla. Nara l-Steve sejr in-naħa l-oħra. U naf li ħan unstabat Tour Date, kienet fuq television ukoll. Tour Date, u għadda Manuel, ma trix titaqbini, ma niftakar darba kont f'Lukanda nagħmel ix-show u kien hemm mara li kienet tiġi tara show kull ġimgħa kull fejn imorru jitaf kif dawn il-fans hekk. U għadet qudiemna u marret naf li marret it-toilet, sirt naf wara. Għax imbagħad reġgħet għaddit minn qudiemna u kellha d-dublet imwaħħal ġol għal sitna ta'. U kienet moment imbarazzanti għalija, imma ifimni tista' timmaġna sfortunatament kulħadd daħaq bija. Le, dak il-ħin le, ma mbagħad xin waslet għatilhom isma'w mort ngħid immela żgur. Kienet moment imbarazzanti ħafna. Steph? Jiena, wieħed mill-iktar momenti imbarazzanti li kelli kien meta kelli l-oħti miegħi kienet tagħmel parti mill-Laceline inselmilha minn hawnhekk u tex kemm ħadd jitħaq tisma'' nirrakkonta. Dik kellha gig kienet kanta ġo bar and restaurant partikolari ġewwa Buġibba u kienet invitatni biex inkanta ta' Telhim ta' Celine Dion u Barbra Streisand magħha. U kellha microphone din l-imbirka żennuna. U jiena kont bil-mikrofon normali u qed inkanta u jiena nidħol ħafna fiha. U kien wasal biex jispiċċa l-gig tagħha ma tantx kien hemm nies inserta dakinhar. U ridet tagħmilli xi ħaġa biex iddaħħaq il-mama, passoltu xi ħaġa titla ġo rasa. U jiena qed nagħlaq għajnejja u qed nidħol fiha tela x'in kont inkun Celine Dion u Barbra Streisand. Iddur lejja u ddaħħal iż-żennuna f'għajnejja. U għabdet titħaq live ġifieri fuq l-stage u għamlet diska tiġri warajja biex tkompli ddaħħal ili f'għajnejja tiġri warajja hekk. Għala ħassejta. Ma ninsijaqat. Jiena niftakar kont mal-band, The Crowns, qegħdin kantaw ġew konsert, kien ta' skola dan u qed nagħmlu song oriġinali tagħna u kien biċċati jaqaf biss hekk u tajt kick b'saqajja. U nispiċċa patatti daru rasi fuq l-stage hekk instabat b'saqajja l-fuq u kelli nkanta. Inkanta hekk rasi l-fuq ġifieri, ovvjament il-band kixfuni għax xin wet olej twitch u għat sejjer hekk u jdoħ. Mux provajt tamela trajdega, għax kanta bizzi tamela. Le, vera, kienet mux hekk. Anteja? Aħna fi shows kien jiġru ħafna kummedji, ovvjament. Itqattalkom naħseb parti mill-kostumi kif smajna. Jaqawna headpieces, nitilfu biċċiet mill-kostumi, u L-iktar moment? titkompli. Ma niftakarx fej kien il-post, naħseb għażilt li ninsieħ, to be honest. Għedin backstage, ħajpi għadita f'kif hija, aħna we're on. Għedin backstage għakkan ħorġu, kif eżat noħroġ, la naf zlaqt, la naf, ma nafx eżat ġara. Imma ovvjament għadni ħirġa, l-entrance hekk kienet. Ovvjament ġbart ruħi u komplejt, għax dik għedha fil-bidu ġma tajċ stajt nitlaq jew stajt ninħeba b'xi mod. Ovvjament fost ħafna oħrajn, imma di niftakar waħda minn. Mela, ħatajdu li malajr. Ma nistejlek xaġa malajr. Għedin vela tart. Malajr, darba Steve ħarġna nisnu Copacabana. Bil-kostum Nesa l-kostumi, bil-kostum tal-kenkel bil-maqlub u nis ħasbuna ħtriġna prenjolata. Tajba, tal-waqt il-kaġli fan, neġu namluħa mela di. Isma, ħatajdu li malaj, ħativvotaw, iktbu malaj fil-whiteboard għall-iktar moment imbarazzanti li ma jagħmilx sens għalikom ta' sħabkom. Ivvotaw dik il-persuna li ma tagħmilx sens jew ma jagħmilx sens li tagħmel imbarazzanti tiegħu tagħha. Malaj tlaqna kulħadd jivvota. X'nikbu ma jsem? Basta mhux isimkom importanti. Ħadd mekteb ismu Li ma jagħmilx sens. Li ma jagħmilx sens. Jew l-inqas li oġbitkom ejja ħanajdu hekk. Ħalli nkunu.
Mela inti mux. Mela, ħana għamel Mela, patta, ħanibdew. Manuel, għajdilna. NG, all right? Manu għallinna NG. Steve? Jina Vittorio, ma Zommu ħanarawam, Vittorio, ħajdu l-count. NG għallet Manuel. Manuel, għax dik mux u kellu jistħi, sorry. Manuel! L-iktar moment imbarazzanti f'Rasels kien ta' Manuel. Skontuma. Manuel imma kien jafjak imur darja. Ismani, talli, tlift. Tafx ħantik food pack, grazzi li James Caters, all right? Grazzi li James Caters u koll li għatuna regali. Mela, ħataqbdu ħajkoll nżel naqra għandkom il-menu zawnek, all right? Kull għet għandu il-menu tal-abbonat ta' Turja del Nonno ħatużaw terġaw il-whiteboard għalli xtidu tikbu żewġ platti f'minuta li fih l-ingredient li ħantikom jiena li huwa ir-rukola. Tlaqna, sibu r-rukola żewġ platti u jaqblu ma tiegħi, all right? Jaqblu ma żewġ platti li għandi jiena. Sibu l-rukola, ingredienti fihom ir-rukola, importanti qodu attenti tikkopjaw għaliex meta tikkopjaw mhux dejjem tkun tajjeb, għandna problema. Ma nistax intik tiegħi. Isnejnek Steve. Għaliex Steve mhux qed jara daqshekk. Mela, mux Għax Steve mux qed jirrealizza li Għandu ċali imma mela għandha wieħed wara. Fadal 40 sekonda ħana minn serbaħ l-ikla mill-abbonat ta' Turja del Nonno. Steve, inti kont l-iskola lejtbek. Kulħadd jikteb u xejn. Mela, all right, fadalkom l-aħħar 25 sekonda jitilqu propju issa li fihom ir-rukola. Sibu da jitbu mhux bin-numri, okej? Nerġa' fakkarkom l-isem tal-platt. Jekk jisbu pereżempju pizzarajn, jitbu pizzarajn, mhux il-numru li jkun hemm fil-menu. U ħanaraw min se jaqta' iż-żewġ platti li għandi propju miktubin jiena hawnhekk biex imbagħad terbħu wkoll l-ikla. Fadalkom l-aħħar 4 sekondi, enġi għadha d-dejja. Mela, ħanibda minn Steve. Steve, u rini x'għamilt? Zliġa. Għal-vista. Zliġa, Enġi? Jina ktibt il-pizza. Zommum, ħanaraw. Parma ham toppings. Enġi bil-mod. Waħda ktibt. Mela barra. Pizza del Nonno and mozzarella di bufala salad. Zommu hekk ħanarawa enti. Fish and chips u pizza u Fish parma and chips All bil-rukola. right. Mela. Inti. La calzone gozzetana, close u fish and chips. All right. Jina pizza with parma ham u fish and chips. Fil-fatt kienet la calzone gozzetana u fish and chips, allura jirbaħ propju Vittorio u rebaħ l-ikla. Imminti, immaħi, ma qablux ma tijaj, sama nispiegali. Rebaħ l-ikla mill-labbona trattura del Nonno Vittorio. Ok, mela, ħan nispiegalu l-lobu għati riklami, għan kullu ma kom dal-waqt ibqaw maħna, għax inti kellek tikteb, Le, mux karrotti ma kellix, inti kellek tikteb propju. Ħanilabu il-loba tal-pizza Petrus u għandi ħdija l-Stephanie preparata u lesta bil-maktur. Vera jintem, by the way, il-maktur. Għajt il-xommu jinta l-maktur għal. Suppost jaxluħe ħabba li ġeni ħankun għamila ċara. Forsi ħabba li ma jużawx għax ikun għamin jaqbil miegħu s-software u milli. Allura jaxluħ normali. Mela, tittaqta ingredient li propju ktibna aħna mill-pizza. Ok, li għanna unnek, il-pizza ma tintinx imma. Fidejk, wieħed, nej, tlieta. Fejn l-affarijiet? Ara, tittaqta ingredient, ara. Alright. Ok, open your mouth. Bra, isa, hej. Ara ma taħx li mittix bil-ġuħ. Nofs pizza kien. Ejja, malaj, ingredient. Tadam. Tada, ovvja. Mozzarella. U kol, maħna ktibna ingredient partikolari. Chicken. It-tiġiġ proset, daku. Tiddu ċoħra. Alright, ha, zomma di għalik. Fil-fat, ħanneħħilek il-maktur, dik zomma tijak, mela, bil-motax. Għawnek klik, mela. Bil-qiegħ, kienet il-pollo, pizza pollo, grazzi pizza pollo. Għazil il-pizza tijak jistantu l-ek par-baked, pollo, maltija, capricciosa, tuna, peppers and pepperoni, għal-pollo li kena unek, xi trid.
Għazilli wahdejja, malaj. Tuna. Tuna, okej, dik hija tiegħek, ħanna ntulek pal-bejgdu mbagħad tagħmilha id-dar. Tajjeb, oqgħod tkun il-pizza hemmhekk mela. Ħankomplu għaddejjin, ħajkomplu l-isfidi u din id-darba jmissa ħatklif Miss Angie Laws. Kif jgħidu ilek taħatta lik toġobni. Sinjuri għalik Angie Laws. Sibt vuċi sabiħ. Preparata? Imma jien ħanaqra l-isfid. ħanatu l-isfida jew il-verita li ċaħat. Alright, Bżon, ħedkom daj. alright. Ħanaraw min? Tlaqna. Nistennew naraw. Jista' jkun illi terġa' tiġi Stephanie. Ejja. Jista' jkun illi Manuel, jekk jerġa' nikattiva jiġi Vittorio. Jista' jkun illi jerġa' jiġi xi ħadd li ġaġi, imma jista' jkun li xi ħadd li għadu ma ħa xejn. U fil-fatt Antea! ċanazlu? Nazlu sfida. Sfida emmu ma Spera li għarajt, għax l-sportivi. inti għaver għarajt. Mela. Kieku ta' Manuel li ta' tkun kattiva. Però sma naqbes waħda lik. Xetti? Tikol pizza. Tikol pizza. Alright, mela. Titqaxxar il-banana mill ma tuża idej. Ekku, u titqaxxara bħal-ek. Isek kontaf! Mela, titqaxxar il-banana bħal-ek minna ma tmissidek. Inti, brajna x'affarietek. Jamlu għahe, okej, mela għandek il-banana unek. Ma nafx blimma kapacità. Imma ideja għaw, ma nistax immiss. Idejk wara. Xej minn ideja. Tlaqna, il-ħin jitlaq, issa għandek minuta, tlaqna. Ejja. Irsisti. Ħanżom mil-10, ta' miskina. Ħanżom milek, ta' għax biex ta' xaqa jibsa l-banana. All right, kek, fadallek, bitċa. Mux idejja, ma hu paċenzja. Ejja, tal-axħar, ħajin nexxilek inti, ejja, brava! Nista' ngħid illi l-lum skoprejt kapaċità ġdida, għaxxar il-banana, ħallek minn flok idejk. Proset, tista' tija xi ħadd u jkollha sal minn titinti għall-għażla tiegħek. Minnom? Minnom iva, mela, li saħħamet l-sfida. Tista' ma tiex persuna waħda. Tista' taqsam. Naqsama. Tista' nħu biċċa jiena. Ħobbiċċinti u qasama minn trit. Jien vera nħobba. Malajr. Ħafna nħobba. Tajjeb, mela ħatat biċċa lilek, mela, sakemm jaqsmu. Alright, il-frott, ħankunu maħkom minn hawn ftit sekondi oħra, ħalli dal-waqt ħajkomplu tal-isfidi fakarkom minn ftit oħra ukoll se niltaqgħu mal-kap eżekuttiv tal-PBS John Bandi fejn ħajżbel għandna ħafna affarijiet se jiġri lejla fil-Malta Eurovision Song Contest. U ħammur issa biex ntukom naqgħu informazzjoni na messaġġ promozjonali u mbagħad wara għandna l-moda. Bqgħu magħna. Erġajna l-ura, għawnek fil-loba tagħna verita jew sfida, okej, li ħanamlu issa ħalli niltaqgħu ma' Dr. Frank, ħanaraw se jgħidilna moħħkom hemm għal dak kollu li jkun qed jiġi madwaru, għal dak kollu li qed jgħid Dr. Frank għaliex wara ħansaqsi xi ħadd minnkom mistoqsija. Fidek Dr. Frank. Insellimlek Ryan, illum ħanitkellmu fuq suġġett interessanti ħafna fuq avvanz fit-trattament tal-irtrita, speċjalment tal-irkoppa. Kif jaf kulħadd, iktar ma nixxieħu, iktar ikonna problemi fil-ġogi tal-wear and tear, dik li ngħidula artrita osteoarthritis. Ħafna drabi relatata ma' piżejjed u ma' ċertu xogħol li nagħmlu. Il-trattament il-ġdid tal-artrita mhuwiex pilloli bħalma kien qabel tieħu l-pilloli tan-non-steroidals jew paracetamol u biex tipprova tnaqqas l-ġieħ, imma huwa trattament fejn inti tipprova tirreġenera il-cartilage, il-lining tal-għadam. Kif jaf kulħadd, fl-artrite l-għadam jibda jħokk, tibda tisma' l-ħsejjes, ikollok uġieħ mal-mixi u saħansitra jkun hemm minn anki x'in ikun rieqed u b'dan it-trattament ta' ċelluli staminali li jistgħu jittieħdu mix-xaħam tiegħek stess jew mill-mudullum jiġu harvested ġifieri inti ġibhom mix-xaħam tiegħek, titfaħħom ġol il-koppa l-istess bħalma qisek qed tagħmel injection tal-steroids fejn imbagħad dawn iċ-ċelluli minn barra li ineħħulek l-uġieħ jirreġeneraw il-lining tal-għadam u allura l-għadam ma jibqax iħokk,
U bħala riżultat, ovvjament, jitlaq ġieħ, imma l-iktar importanti li huwa xi ħaġa fit-tul, mhix ħadd il-pilloli straħt għal ftit sigħat u mbagħad titterġa' tieħu l-pilloli. Allura, speċjalment f'dak li għandhom iż-żmien li l-operazzjoni tkun kbira għalihom, dan huwa trattament li fortunatament ma jirrikjedix l-oppju ġenerali, jista' jsir ovvjament under local anesthesia u bħala riżultat teveta operazzjoni tal-knee replacement li ovvjament komplikazzjonijiet tagħha huma akbar milli tagħmel sempliċement injection tal-istaminali. Grazzi Ryan. Vittorio, ikolli nsaqsik, x'kellu quddiemu Dr. Frank? Xi ħaġa partikolari li kellu quddiemu. X'kienet? Ta' falfejt jitħaq, daġa kamel. Dak asħares darba li il-television, beda jikteb il-noti, xemmi dik il-mistoqsija, għana mux dejjem. Mux dejjem iwieġbu. Kien hemm xi ħaġa partikolari quddiemu. Mera. Proset, ejja, xorta għataħħa, mela. Proset, fifat kellu mera qoddimu, kien ħafna affarijiet waħda li partikolari kienet mera. U inti erbaħt foodpack grazzi l-James Caters. All right? Issa naqsmu mal-oħrajn. Mela, grazzi l-James Caters ukoll li għatina r-regali. Mela, ħankomplu għaddejjin fil-fatt l-ewwel l-aħħar kienet NGO ta' tal-lanti għad id-darba sajmis l-Stef, ħanaraw il-min se tagħti il-verità jew sfida tlaqna. Nistennew naraw. Stef, ħatati il-verità jew sfida lil Manuel Lantea. Steve! Għala kif ħares. X'nażlu? Truth or dare, we are there. Sfida, all right, mela sfida, naraw l-sfida għal Steve xini. Għamilli kif għala Manuel, trid timetti? Trid timetti l-manual waqt li jkun qiegħed isajjar. All right! Żgur li m'għandekx problema minna din. Ħanoħorġok fin-nofs jgħalaw. Li mhux tgħodha barriġ dak in-nofs waqt sistek, tiftakar meta kellna id-diskussjoni bejn il-ġilu n-nisa. Google.com. Eżatt, u nixtek fin-nofs. Mela, fidejk ħalli naraw ir-riċetta li għandu propju Manuel Aquilina għalina llum fidejk. Illum għana gluten free, sen daħlu 4 bajdit fil-offa, fil-dik li dawru għaxajdula, friskatur. U bat għandaħlu ġbejnit, inħawdu għom fl-imkien, un bat indaħlu għom fil-forn għal nofsija. Grazzi dak. Kompli, fadallek, minuta. Wara toħorġu għam il-ġol-forn, u bat stamlu l-panettone, panettone maħħa, u tikluwa. Kikra te, jow kafenna. Il-herbs ħallejtom barra. Iwa, ġibu l-herbs għol għalijam, u lemni xtajab xarif, nix. Kompli, fadallek, għall-sfida fadallek 25 sekonda. Jek ma toġbok xi riċetta, un bat għandek tamel. Tabat tiftaħ il-friġ, tara l-ingredienti li għandek emmek, mura titħol fil-website tara www. U tara il-programm emmek, u tarġa tara r-riċetta. U għak ma tifimiex un bat mandek xtama biex sajjar baj. Għalli fidej Manuel, li bqal baqad ċassat, l-ura, postok Steve. L-ewel net, ismani, inti lek dasnin kollu ma Manuel biex tiġġaj li fiskatur. Dik xi tfisser lek. Li ma jtix kasek. Li ma jsajjarx. Li ma jsajjarx. Kif ħassejtu li marrija? Mela dak sa jimetani u jwaqqani għadċajt. Għaw daqsek nis li jipruvaw jgħamlu għasa jgħamila zewġi. Prose! Emmuma! Xieħlew! Vera ħana.
Naħseb jien ħanitlaq issa, ħallejtu li bla kliem, vera bla kliem. I want to spend. Mela, ħanilabu il-loba fil-fatt tal-Kazamija, ħajlaba Manuel, darba mija jittara jħdejja, mela li ħanamlu għadan. Min flokok sejħu postu ġozmar, ħajkun min flokok, inti tittażel per eżempju naftażel l-Lenġi li kolla prodott u tażel l-Steve għal-mod tal-kelma, tittaqqat par li koll l-istess prodott, ok? Tajjeb, għandhom tittaqqat par, taf xinu par? Par l-istess prodott. Allura Ma inti għat li Angie u inti tipo. Eżempju. Ma dok mhumiex l-istess. Għalek, mandom il-prodotti taħtom ħajolluħ. Li ħajkun l-istess. Inti tħawadni l-lum, da. Jajdu ila ħafna dik, ma insomma. Mela, tlaqna l-moda titla issa, fidejk. Mela, Steve u inti. Steve, ħanibdew bil-mod. Steve, jolli l-prodott minn taħt, malajr. Steve għandu it-tolli polvere u inti għanda l-window cleaner, Kazamija, le? Vittorio u Angie. Vittorio, mela nibdew Vittorio għandu dak huwa għanna rasew, ok, il-super concentrated freshener u Angie għanda tal-platti, le, sorry, għattikom il-nofs tal-platti, le. Mela, Josmar u Stephanie. Josmar u Stephanie, mela, ħana raw ħibda Josmar għandu il-floor wash, Kazamija, Stephanie għanda u koll. Mela, Steph u Vittorio. Mela, ħana raw, Stephanie għanda super concentrate air freshener u Vittorio għandu l-istess. Mela, Angie u Josmar. Proset. Erbaħt il-prodotti Kazamija. Imma, dammi, dojdu ma jħu ekka. Għax mela ħelu. Għax jien kompetitiv jirrit inkompli biex nirbaħ iktar. Mela jinnajdlek nirbaħt kollox, tajjeb, all right, mela. Ok, ħankomplu għaddejjin baktar verita jew sfida din id-darba imiss lil Vittorio u ħanaraw lil min se jgħażel direttur tagħna biex jilab il-logħba tagħna verita jew sfida. Naraw. Saħej illum, Fl-aħħar infakkarkom li konna l-overall winner. Ġifieri Manuel titirsisti għalija di. Għaxek merbaħx Manuel, inti tafhom kollha u hekk. Nkisseru. Daqshekk hekk. Fil-fatt inti erġa' ġejt, mela, x'tażel? Fil-platt tagħna twieġeb verità jew kellha tagħmel sfida. Mela, qed nara nachos u dawk. Dawk għal xi ħaġa oħra m'għandhomx Messi, ma rridx nitħammel. m'għandhomx jaqsmu dawk. Isma' ħan għamil truth, ħadd ma għamil truth. Tittamel verità? Mela. All right, mela verità. Jiena ħallikom fidejkom, ok? L-aħħar messaġġ li bat, lil min battu? U għalina xektib fil-messaġġ. L-aħħar SMS fil-verità. M'għandix mobile fuqi, imma kien il-ħabiba tagħna Cheryl li nhar it-tnejn ħanintaqa' magħha għax sammorru il-mobile ġista ġġib hekk trid sta. Mela x'aħna ħobbu Mela, il-ħabiba tiegħi issa qegħdin nitkellmu fuq messaġġ, mhux messaġġ fuq Messenger. SMS. Mela, l-aħħar SMS kien il-Cheryl. Malaj? Mela, Cheryl u saqsejta fuq fejn sa nintaqgħu nhar it-tnejn u qalt li fil-11 nofs. Ok, mela jina nħallik. Sibulek. Sibulna forsi ma jkunx hawn netwerk tajba hawnhekk. Issa qed jgħidu minna ħadd id-direzzjoni, ma nafx jiena ma rridx inti d-direzzjoni forsi tagħhom. Cheryl spinning ara. Mela, all right, ħanru hekk ta' Cheryl. Tajjeb hekk, all right. Għala l-privatezza fuq sibtek spiċċat ukoll. Mela, tajjeb. Fil-fatt għadu miftuħ ras taħdu jien. Memx il-number tajjeb aħjar. Qed jgħidu li minn ħadd id-direzzjoni tagħmel l-isfida wkoll, ma stali. Nagħmel. Trid, ma nafx jiena. Iva, laqgħu li ma xarrab li xari. Le, għax li għajdilna mhux se nxarbu lek xarek, le, għalissa. Ejja. Tisfen il-balett? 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 Għal-minuta waħda. Mela, sinjuri, ħanamluwa. ħanamila, full out. Stenna, ħanamluwa minn daw li għamlu ta' tfali għawnek, għawek tittamila fil-nofs. Ma nistan għamil l-entrance u koll. Ġibt tifel inti fil-program. Ta' parsi diġa bit l-tifel fil-program, kif ikonna ħafna rikjesti għahna. Jisfen, hu paċenzja ta' daħlu naqra fil-program. Inti kollok maħatta likek. Le, kull-jum. Isma, emil pjaċira x'ma nibqax narak rajn. Il-tifel Manuel jismu. Għajdlu inti għajet. Manuel, ejja tisfen naqra l-balet. Ħatun jom xtaf. Ejja, ħajtik l-opportunità, Rajin. Ejja, thank you, Rajin. Ta' bat nħalsek. Proset, bella, le, mux għasma nitħalsu għom, ġekeve. Sinjuri għalikom Manuel u ħajrina il-lezzjoni tal-bale fiex wasluħ sal-lum. Fidejk, proset.
Music, please. Mela. Mużika. Għaxum il-koreografija, Il-ponot, fejn huma l-ponot? Fl-arja, Tajba, Proset! U bat il-baw tal-aħħar. Proset! Imma jawġi li prattikajtu l-balex, kellek know-how, kellek idea tijaw Ma il-balex. tajt nifsi ta' 44 sena. Le, żgur li le. Martajje, mux vera, Proset biex il-Manuel u l-bale illi propju għamlilna unek proset sinjura ħiet tifel tijak vera jinqala. Għatlek jien mustan waqqa kaċċar. Proset. Mela, dik ċajta bejnitna, xaħna ikonna ħafna rikessa, unek ħana mela publika xat nċajtaw. Jibatu li ħafna, u mod partikolari kol ħafna l-lenġi, biex indaħlu tfal fil-program. Meta jkollna program ta' tfal, indaħluhom, pero ma nistax hawnhekk inġib it-tfal kollha illi jibatu, mhux vera. Allura, nagħmilha ċarx forsi inti għamilt id-dif ma babatlix, tabat lek għat-tifla, mhux minn naħa tiegħi. Mela, ħanilabu l-logħba tal-Poco Loco u fil-fatt se jlabuha Steve u NG ejjew it-tnejn li vera tajbin fil-kċina. Mela, inti għandek it-tortilla chips li ħod in-naħa li huma spicy u inti hawnhekk għandek il-soft tacos. Timlijom, jew tamilhom qed isajt, min ħajkun l-iktar kreattivu jagħmel l-isbaħ platter. Bl-ingredient li għandkom hawnhekk inti għandek il-hot Messikana u Steve għandu wkoll il-guacamole style. Tkun kreattiva tista' tieħu tiegħu wkoll. Tajjeb, mela jitla' l-ħin issa tlaqna. Ara Angie hawnhekk ħarġet il-kwalitajiet tagħha biex tiftaħ il-pakkett. Qatt m'għandkom tifsħu l-pakkett hekk id-dar imma waqt logħba dan kollox jista' jsir. Għandna wkoll ħaniftaħulek jiġi ħaniftaħulek. Okej, mela dan ukoll ħaniftaħu wkoll lil-Steve. Mela, tridu tkunu kreattivi, ħanaraw min se jagħmel l-isbaħ di platter. Għandna Steve għandu responsabilità kbira bħalissa. Għandu lil Manuel illi chef per eccellenza illi mingħajr ma tinfluwenza lil ħadd. Alright, ħanaraw min se jagħmel l-isbaħ di platter. Kunu, imma titħalli fil-plat, tkunu kreattivi mhux ittieħli li biex nieklu. Imma hekk sabiħ, ara kemm sabiħ. Ħanaraw min. Mela, skada l-ħin. Mela, ma tutwik m'għandniex itfa' hemmhekk, kenġ. Ġuqu, raj. Le, thank you, mhux issa. Tajjeb. Itħażommu fidejk hekk. Mela, min se jċabċab għal-naħa ma jċabċabx għal-naħa l-oħra. Mela, araw il-platt tisew, all right? Mela, ħanib il-Angie deċidiet li flok tagħmel platt is-servih ta' fast food fidejha. Tajjeb? Mela, żommu fidejk. Envelope ġabitu. Mela, min ħajċabċab għal-Angie? Dak kien Angie. Min se jċabċab għal Steve? Nistgħu ngħidu rebaħ l-isfida Steve Aquilina! Proset! U proset, erbaħt il-prodotti. Grazzi ħafna. Lura. Simaw, x'qallu enċ. Dejja, regali għaw dak li naf. Ejja, ħankaxtru kollox. All right, enċ. All right, mela. Għajdilom, hemm il-memet tajdek tenġi sabiħ. Ovvja, il-memet tkun fħatta li, xaraba. Il-Manuel u jien għandi il-memet. Mela, l-aħħar waħda għanteja, ħanaraw il-minsa ta' l-sfida u l-verità l-min, tlaqna. Isa ħejlu. Mela, naraw fl-imkien l-aħħar verità u sfida l-lum waqdan sibtek speċjali min se jirnexxilu joħodha. Dal-waqt infakarkom se jintażlu l-iktar żewġ personaġġi minnkom kollha li ħatilabu l-aħħar logħba biex imbagħad joħroġ minn hemmhekk ir-rebbieħ l-overall winner.
ċitenġi. Miskina, għadet timsaħ ideja. Għawnek minn ħagġa l-ħar, ma jtukomx nifs. X'tixtieq? Verità jew sfida? Nixtieq nażel l-sfida, ma tnibża li tkun xi ħaġa moqżiża u jien niddejja daqsxejn. Mhux moqżiża, jagħmlu lek is-sinjal ara. Mela nażel l-sfida. Sfida. L-ewwel ma nikol xejn ideja. Li nafu li veġetarjana jaħsbu għalik tinkwetax imma. Oh God. Mhux tiegħek il-problema fil-verità. All right, man. Trid tagħmel koreografija ma' Steve u trid tagħmel lift. Isma, Il-lift ma nagħmluhiex. Bidi bis-sejta, ħana nhar il-ġimgħa. Naf, kienet tajt rehearsal qabel. u Steve kien diġà weġġa' idej, ħallura ma żgur ma nistgħux nagħmlu lift, le? Imma koreografija tagħmluha? What you wearing from ċet under? tagħmlu? Le, għedin l-għota, xanki l-libsa Mhix qiegħda adattata. Ma nistax Tagħmlu nagħmel- zifna mela. Ifhem. Apparti minn hekk. Li tista' Mingħajr lift. u ejja, tkunu. Biċċa, imma mingħajr. Ma tix tuġeb il-verità, u ftit. U li għamlu Mux ejja. nofs minuta, ma xtwila nofs. Le, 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 le. Għax vera enti ħati fimni, Itfawlu mużika, vera, itfawlu vera. għaxiek ġitu kollu. Bat ħatta lik tajdinna jew bil-ġins ta' u iġid bit-takuna. Imma xawik tiġi pulis. Ta' u mhix komda, xorta tilbissa, Biex komda biex tisfen, Manuel, ma La, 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 tix tul għalek. Ejja, tela l-mużika. Come on. Komplu maħħom, komplu maħħom, komplu maħħom. Komplu maħħom, komplu. You better shape up. Komplu, komplu. My heart is set on you. You better shape up. You better Bravi wis! Jina, ħanħallihom. Ħanħallihom għaddejjin. Komplu, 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 komplu. Ħanniġu ma'kom dal-waqt, ibqgħu magħna. Minn hawn ftit ieħor ħankomplu u ħanaraw minnu l-overall winner. Ħanibqgħu nisflu, ħanibqgħu hemm. Grazzi għal Manuel u t-tim kollu, pero mux illum Manuel kien hyper ħafnek li kien jafriġejaw. Isma' l-ewwel semmejna meta ħadet sem fil-Eurovision Stephanie, u tiegħek ma semmejniex. Niftakar kanzunetta partikolari, kien ikollok ukoll il-Steve jisfem miegħek dak iż-żmien. Mela, għala, Steve, iż-żeffina ħadu semma ħafna kantanti oħrajn u Steve ziffen ukoll fil-kanzlet sej kien hemm iż-żeffina ta' Eastline. Imma Steve ziffen ukoll. Olivia Lewis. Angels are tired, fiex tfakri. Kienet ħelwa di. 12 sena ilu. 12 sena ilu. Naraw biċċa flimkien? Kemm imbdilt. Naraw flimkien, meta Manuel ħasem fil-Malta song dak iż-żmien tlaqna. Sometimes the visions come true. And if you believe there's an angel around, we should ask him to stay away. Perhaps he could lay down his head on a cloud and just take a little break. For it seems that the angels are tired and they're weary of closing their eyes. 'Cause they feel so much heartache and sorrow on earth. They've listened to so many wives. Manuel il-bira u Manuel l-lum, preferi kek tajn, x'taħseb Steve? Imma l-moda tinbidel. Das kem Il-moda kif tinbidel. kontina, u rajna wkoll il-lenġi hemmhekk. U l-enti wkoll x'memori, u memori. U dik konna vera naħdmu bis-serjetà li għax aħna Manuel issa din naqbdu miegħu Manuel huwa l-best friend tagħna u allura għandek responsabilità ikbar illi aħna ridna li Manuel vera jmur tajjeb u għara konna naħdmu ħafna li. Mela wasal il-ħin illi Manuel ilu jistenna minn filodu kmin illum is-sibt qabel ma ġie hawnhekk, anzi Steve għallim il-bieraħ, illum il-bieraħ jaħseb biex ikun wieħed mill-overall winners. Jien mart ninfluenza l-ħadd, dak sta kollox għalem fuq għal-diretturi tagħna fejn se jażlu issa iż-żewġ persuni illi huma
il-żewġ persuni finalisti fejn imbagħad se jagħmlu l-aħħar logħba flimkien u minn dik l-aħħar logħba ndeterminaw ir-rebbieħ jew rebbieħa finali tal-logħba tagħna verità jew sfida llum. Naraw min huma. Jibda s-suspans. Sinjuri u sinjuri, il-finalisti tal-verità jew sfida llum huma Manuel u Vittorio, il-finalisti! Proset! Le, mintix ħad zboħ subajt, diġa naf, tinkwita xej. Ejjew hawnhekk, ħatilabu l-logħba tal-Mezawda Milano u l-mudell tagħkom huwa propju Steve bil-mod. Apposta keddik jew għajt. Mela, u l-modell fil-fatt huwa Steve li ħatamlu għandna biex naħħulek tinkwita xejn. Mela, li ħatamlu huwa dan. Mela, għandkom il-kuluri, għażlu l-kuluri li l-iktar taħsbu li huma moda, għandkom minuta Manuel ċans. Tittoħroġ il-kreattività, tista' tuża l-kuluri kollha, per tagħmel delete biss inti. U inti tagħmel delete biss, okej? Il-minuta titlaq propju issa. Din hija l-aħħar ċans għalik biex tkun ir-rebbieħ ewlieni illum fil-logħba tagħna verità jew sfida. Steve huwa l-mudell tagħna. Manuel, iktar ma tkun kreattiv, Vittorio, aktar ma tkun kreattivi. Ma tafx sa nagħmel għalek. Għamel li trid, però fadallek 43 sekonda li tilqu minn issa. Għażlu l-kuluri x'għad minnkom ukoll jista' jerbaħ ir-rigal li għandna u tkunu wkoll rebbieħa tal-verità jew sfida. Stefani ħelwa, għaltilhom anke l-ġilda. Għalta l-ħena u hekk. Helwa wis, kif tibintom bil-mod? Rajtu x'għamillu tajjelu l-bidġet. Manuel, mela, fadalkom l-aħħar 20 sekonda. Il-kreattività. U tittarom, il-Vittorio u il-Manuel. Tijaj l-isbaħ. Tijaj l-isbaħ. Lele, tinfluenzaw l-ħat. Għala xamilli. Kif jgħan id-diskwalifikaw? Jien les, tara, Għandek wieħed nieqes, inbissel. Ejja. Mela, skada l-ħin. Mela, il-lum aħna mux televoting ħajkun da. Ġurija, ħanħalli 3 nisa jiddeliberaw dik il-naħa u ħattin il-verdet Stefani, all right? Tajjeb, mela, fidejkom ħanaraw, mela, din il-naħa huwa ta' Manuel, Stef, ta' Manuel, sorry, għamilkom sew, din ta' Manuel, u dan, nitkellmu xejn, u dan li għamel Vittorio. Mela, ersaqlaw, qudiem il-kamra. Bin-nail polish u ma' Manuel id-dar. Mela, jekk ikun. Stefani, ejja hawnhekk fin-nofs, il-min, mela, min huwa ħamer saqlaw ħalli ma tiddisbija l-ħadd. Mela, għalik, Stefani, din in-naħa minu ir-rebbieħ bejn Vittorio u Manuel. Għal ħafna raġunijiet, fostom teddit, teżista snin, il-ħajja miżerja li ħajamel il-Steve u l-inna jirma Manuel. Rebaħ il-verità sfida Manuel, proset. Pero nista ngħid, ħasra lejk imma. Mela ħudu postkom, sinjuri, ir-rebbieħ tagħna. Għax ilu jistennija mill-bieraħ di. Ir-rebbieħ tagħna tal-logħba verità jew sfida l-luwa dan sibtek speċjali huwa ħatlif ix-xef numru 1 Manuel Aquilina. Proset. Manuel, sekonda. Dama l-komment? Emozjonat ħafna. Il-min tixtieq tiddedika dir-rebħa? Il-mami u d-dadi tiegħi. Mela, nixtieq nirringrazzjakom, nixtieq grazzi għal Lawrence, thank you ħafna. L-ewwel qed nirringrazzjaw għax ġabet wieħed ukoll anke għal Lawrence ukoll u anke għalina. Għandkom hawnhekk il-candies, grazzi lil Dylan's House of Candy, grazzi ħafna lil Mirjam milli għamlithom kollha individwali għalikom hawnhekk. Alright biex tieħdu wieħed kull wieħed, tippassjaw għam niktar ta' rigali. Mela grazzi Dylan's, għatiħor l-Enġi, okej, mela. Alright, data Enġi u dan tagħkom. Mela, ħanibda għal-kulħadd għandna dawn ir-rigali. Għandkom ikel, grazzi lil James Caters, grazzi ħafna lil
Sinjura Michelle u James Barbara grazzi ħafna ħafna minn qalbi ta' regali kollha illi jagħtu hawnhekk waqt sibtek u anke wkoll jagħtu l-ikel lill-kru kollu tagħna kif ukoll l-udjenza hawnhekk is-sibt jitmgħu il kulħadd. Għandkom ukoll il-chorizo snacks grazzi lil Aquates. Għandkom ukoll il-fjura. Ringrazzja wkoll minn qalbi lil-Romano Kassar illi tar fjura l kulħadd. Dawk huma ir-rigali propju għalikom kollha. Tajjeb, issa għal-rebbieħ għal-Manuel Aquilina għandna propju dawn. Għandek ukoll ikla grazzi lil-Razzet l-Antik. Għandek ukoll rigali u ikel grazzi l-James Caterers, Chirizos, grazzi l-Aquates, Snacks Chirizos, għandek ukoll Fwiħa, grazzi l-Poland Waters, The Perfumery, għandek ukoll Fjura, minant Romano Kassar, liftu għadi, Vittorio ħali u tal-għalim, xie sema regali ħali. Nistenna u għamek jieġiġ. Ejja Vittorio, ejja, ħatta lik. Mux verda minn il-gali kolla. Ħatta lik. Għada, ma nġilaw, spoġġi, mu. Mela. Inti propja l-winner. Għandek ukoll. Ma mussaw dejmek iġġili. Dejjemek. Għandek ukoll, għandek ukoll Manuel, għaxħawan, għandek ukoll l-ewsamina l-ewel, id-dilis, għandek ukoll prodotti kazamija tal-ħasil. Tajt nifsi, għandek regali. Steve jaħseb. Mela sewa, tuwa, għolli għom it-tnex. Dawk għal Steve, għax Steve jaħseb. U għandek ukoll pizza Petrus nutulek par-baked, un tamela fil-kumġar dertijak li ma pizza ħatazel għal-pollo, margherita, maltija, tuna, capricciosa, pepperoni. Pollo kienet. Għal-pollo, dik jgħatijak. Mela. Ma kullħat għandi għal-pizza. Tajjeb, kullħat għand Manuel, mela jina nirringrazzjakom ħafna li kontu maħna. Nista' ngħid kif qed programmi li żgur mhux ħaninsa, kemm bil-biberija tagħkom illi vera tidher bejnietkom u kif ukoll anki bil-karattru li għandkom. Vera, grazzina, nista' ngħid li biċċa kbira nafkom kollha, però anki l-minsirta fl-ewwel darba bħala Anteja vera ħadd gost. Nawkom ħafna affarijiet sbieħ, ħankunu magħkom minn hawn ftit sekondi oħra ħanfakrukom x'se jiġri f'dan sibtek, minn hawn ftit ieħor ukoll se jkollna l-istorja ta' David Bajada fl-Iklat Tajba, ħaniltaqgħu wkoll ħanurukom xejn esklusiva minn strada stretta ta' nhar it-tnejn li ġej u anki l-iżbalji illi jagħmlu l-atturi. Ħankomplu nurukom aktar żbalji minn wara l-kwinti u kif ukoll għandna l-intervista esklusiva mal-John Bandi, ma' CEO tal-PBS fejn ħanitkellmu miegħu ta' x'se jiġri llejla u ħafna ħbarijiet esklusivi dwar il-Malta Eurovision. Dan kollu minn hawn u ftit sekondi b'qawem.